Aħna l-Maltin ilna nazzjon, għax nazzjon huwa kollettiv ta' nies li għandhom karattru u valuri li jorbtuhom. Meta rbaħna s-sovranità tagħna 52 sena ilu, in-nazzjon antik Malti sar ukoll stat, magħruf mill-istati l-oħrajn. Din is-sena fjum twelid l-istat Malti kellna bżonn nirriflettu dwar il-valuri li jispirawna bħala Maltin. L-isfortuna li din ir-riflessjoni kellhom jagħmlu għal kap tal-Oppożizzjoni u l-Arċisqof u mhux ukoll xi ħadd mill-Gvern. Valur huwa siwi, dak li għandu valur huwa dak li jiswa. U fiż-żewġ diskorsi l-aktar importanti li saru f'din l-okkażjoni, il-kap tal-Partit Nazzjonalista f'attività lejliet u l-Arċisqof fil-Qudiesa illi l-Istat Malti stess iqisha bħala parti importanti miċ-ċelebrazzjoni ta' jum l-Indipendenza tkellmu dwar il-valuri li għandhom jispirawna. L-Arċisqof elenkom bħala l-għaqda, it-tjubija, is-sewwa u l-ġmiel. L-għaqda. Monsenjur Charles Cicluna qal li l-governanza li tifret mibnija fuq il-privileġġ tal-ftit hija tradiment u velenu. Simon Busuttil min-naħa tiegħu spjega t-tema tal-għaqda għal dawn il-festi nirnexxu l-koll flimkien. L-għaqda nieqsa bħalissa bejn min jiftaħ il-kontijiet sigreti miljonarji waqt li l-faqar jiżdied bl-eluf. It-tjubija. L-Arċisqof qal li bl-egoiżmu tal-ftit u l-kilba tagħhom għal flus biex iħaxnu butom b'detriment tal-ħafna nistgħu ngħidu li l-Istat hu marit. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista elenka l-ħafna sintomi ta' dan il-mart illi mhumiex żbalji ta' bnedmin b'difetti dawk isiru, imma t-tinwir illi diġà kien hemm minn qabel ma telgħu fil-poter. Is-sewwa. Monsenjur Charles Cicluna kellu kliem ibes għat-tawwiġ tal-verità, il-ftehimiet oskuri u r-rifjut stinat tal-iskrutinju tal-pubbliku. Gvern mibni fuq l-idea orwelliana illi tiddisprezza l-verità jiġġarraf. Simon Busuttil semma l-inkonsistenzi kbar ta' min jiftaħ il-kontijiet segreti bil-miljuni moħbijin imma jgħid illi xirrija ta' ġimgħa tiswa 25 euro. Il-ġmiel. Fiż-żewġ diskorsi kemm l-Arċisqof kif ukoll il-kap tal-Oppożizzjoni tkellmu dwar il-ġmiel tal-ambjent illi l-mexxejja tal-Istat għandhom dmir kbir iħarsuh għax dan kien misluf lilna u rridu ngħadduh lil ta' warajna. Tinduna illi fil-quċċata nett tal-Istat tagħna hemm xi ħaġa qed titnawwar u titerra meta għandna tant bżonn illi nirriflettu fuq dan li hu tant bażiku.